Tinkixef l-ipokrezija ta' Roberta Bela kif wara ġimgħat jipprova jifret il-pajjiż u jbeżza lin-nies kien il-Prim Ministru stess li kontra l-istqarrija li ħareġ qabel mal-mexxejja Ewropej fuq l-infiq għad-difiża. Il-konklużjonijiet maqbula mill-mexxejja tal-Istati Membri, inkluż Roberta Bela, jgħidu li l-Unjoni Ewropea hija impenjata li żżid it-tħejjija u l-kapaċitajiet tad-difiża ġenerali tagħha biex tlaħħaq mal-ħtiġijiet u l-ambizzjoni tagħha fil-kuntest ta' theddid u sfidi ta' sigurtà li qed jiżdiedu. Fi kliem sempliċi, dan iwaqqa kompletament ir-retorika partiġjana tal-Prim Ministru li ilu ġimgħat sħaħ ibeżża lill partitari tiegħu joħloq fake news dwar is-sigurtà fl-Ewropa, tant li spiċċa jdawwar temi sensittivi immens f'ballun politiku, sempliċement biex jipprova jiskorja punti politiċi qabel l-elezzjonijiet ta' Ġunju. Fil-Kunsill tal-Ħamis, Roberta Bela affirma biex tiżdied it-tħejjija u l-preparazzjoni tad-difiża tal-Unjoni Ewropea minħabba dak li l-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel sejjaħ it-theddida li għandna qudiemna. Fuq Twitter, Charles Michel spjega li l-Kunsill Ewropew kellu tlietanijiet sabiex tingħata appoġġ lill-Ukrajna minnu fih issir nefq aħjar u aktar malajr u sabiex jingħata aċċess aktar faċli għal finanzjament pubbliku u privat għas-settur tad-difiża.